illum għandu kon kif tillema u l-odda il-sennu kol ma tridu għaw illum għaw ħafna modi għaw il-ġebel tassam ħafna xuna u grids differenti u għaw l-elettroniċi jiġifieri il-molla l-antika bil-motur Issa tkun fl-alqa, ovvjament ma jkollokx il-mutur biex xejn, jekk tkun trid tilmuha ta' 10 minuti. Jekk qed tinnutaw, hawnhekk għandi xfar mtella l fuq. Biex tillima l-aħjar hu li l-ewwel ix-xarrab. Lila, il-ġebel iridu jkunu ovvjament imxarbin u tibda bl-eħxen grid. U nibdew niġbdu lejna anglu ta' 30 degrees u tiġbed. Tagħti xi għax bemet ieħor 10 darbiet u taqleb għan-naħa l-oħra. Issa n-naħa l-oħra ħambatu, allura x'inhu l-ħfef? L-ħfef hija li tiżżomm il-ġebla f'idek. Tipprova ż-żamma steady u anglu ta' 30 Saw, dawn nittaraw il-miċ daku il-ħadid li jinqala minn l-axxuna, minn l-ħadida. Dak trid tħallih l-aħjar għax hu jiġi jisu jaħdem jisu sandpaper. Iktar ma tħallih hemm iktar jkollok mill-ħadid. Nagħtu 10, naħseb tajt ftit iktar u naqbdu l-fina. Dawn issibhom tixhom mill-hardware stores kollha. Jiġifieri kif tiċċu naqa' taraw. L-istess, se tinengi imma l-aħjar li tiġbed jew timbozza. Għalli wan inti ma tikox dejjem l-istess post, issa din hija żgħira l-ġebla u min ikollu l-ġebli tek għandi minnhom id-dar. Imma kif tkun ġeblek jiġifieri dejjem tispiċċa tikol l-istess post jekk toqgħod sejrek u tispiċċa tagħmel gandot. Allura l-aħjar dejjem tiġbed minn tarf sa tarf. U inti qed dejjem li dażam madritta kemm jista' jkun. Ix il-ġebla tas-sam. Issa nagħmlu n-naħħa l-oħra. Issa jaqblilna. Niġbdu hekk. Din hawn minnhom hija l-whetstone u din minn għalija l-polishing stone minn għalija jgħidula se jekk qed iħawwad ma tridx wisq. Dawn qed ngħidilkom issibhom il-hardware store jkollkom set dejjem l-alqa lesti dejjem jgħinkom. Issa ħanaraw kif morna. Ħannellu x'jawa. Nadfu għanaqa. Bħala xafra ħjar. Baqa' naw. Tara ħi xfar, issa ħnaqbad il-ħoxna li nipprova neħeħ bil-ħoxna. Għankum naqa selvaċ, jiġri naqmen naqa forza maħħa. Għallet il-lisċa ħin jistajk. Ifilmi ħafna mill-odda waqt li taħdem nġu iktar il-lemat imma jekk għandek l-art bil-ġrebel dejjem ħattajjar xi biċċa baqsqa u xellifa. Spost issa għaw improvement naqa' żgħir. Eżatt. Ix-xfar beda jitlaq. U nagħti ftit in-naħa l-oħra. L-anglu mhuwiex tajjeb biex taraw. U naraw hekk forsi tippinta. Nerġa' nlaħlaħha. Ġol ilma. M'hemm xejn speċjali dal-ġebel iżommhom fl-ilma biż-żejjed. Hawn minnhom taż-żejt. Jiġifieri trid tagħmilhom naqa' żejt jew sapun. Ix-xifer il-mbrum telaq. Issa li baqa' nilixxew naqa' ftit hawn ieħor tara kej tiġa bdittaqta' jiġifieri kif għalgħidua xar biż-żejjed ma nilixxew naqa' din naħa. Issa l-importanti li dejjed tiġbed. Għax jekk timbotta ma tagħx tgħin fil-botta. Ix-xifer jitlaq lek naqa. Meta tkun għadek tibda ma jimpurtax l-ewwel ftit
Erba ġibdiet tittihom la bil kadra mal-aħħar tit jaqbillek ittihom la sew. U hekk kif iżhom ix-xafra sew. Ma nafx x'iex tidher. Minna forsi tidher aħjar. Ok, grazzi. Nek ġieda reżatti x-xifer kif inhu wara. Isfel huwa perfett ara. Voglio fuq il-lens jidher iktar difettus. Imma hawnhekk ara. Ġilliex sewwa. Jiġifieri ħaġa waħda minn fuq s'isfel hawnhekk huwa naqam daħħal il-ġew. Jiġifieri bażbir iktar mattija iktar jiġilixxjat. Tara l-angolu tiegħu. Saw ġe veru jaqta. Nima tħallix, għanna jillek t-tog ta' t-tet. Issa porta t-tilma ta' t-ġbor l-oddu li t-tija lejga zejra zejt u t-xottaħ. Kem ta' t-ti wahda l-pori, ta' la' il-pori għalli ma' s-sandaċ u t-xottaħ zejat bidnu. Issa ħanar jirkom kif t-tilma s-sikkina l-istess mod ta' ma' s-sikrika jgħana għad differet. S-sikkina jgħu ovvjament t-ġbetek. Xorta ta' t-erti angle ma' Dejjem tiġbed lejk. U tgħaddi minn tard sa tard. Ndawdu l-ġebla. Suppost is-sikkina ħa nagħmilha hekk għalija tiġi għalidi. L-importanti li tafsu ħafna għax inkellek ma nafsu x'ara x'jiġri. Ikollok fejn nimis u fejn ma jmiex. La ta' fassa tipa molla. Issa dis-sikkina diġà ma kienx ħażin, jiġifieri mhux ħadd jaf x'differenza tal-beati. Imma dejjem jgħid. Kiżżomuhom dejjem illimati. Ma tbagħtux inta, ma tagħmlux sara x'int marru taqsew il-ħaxix. Għax ma tispiċċax iċ-ċallat kollox. U attenti, għax taħsibhom ma jaqtawx meta fil-fatt jiġu jaqtaw iż-żejjed bla ma tindumna. Bla ma ndunajt kont inniġbed kontu. Għal billi mhix għalidi. Issa ħanna ndefa ma tara. Ġiet ċafra, netkellmu ġiet vera, tinduna fejn il-lima, jtax l-anglu tarraħ. Tarraħ mi kulla, issa bħal-menna, jekk ma tkunx tużaħ ħafna u ma tkunx. Kif ħanajdu għat użaħ ta' sekwit, laħjar it-tijaf naqa zejt. Issa, il-ġebel dejjem iżommu f'bad bl-ilma, għalli jżommu kif ħanajdu għat. Ikollu jisu lubrication għax inkalla tispiċċa tiklu, tikol il-ġebla flok tikol is-sikkina u dak kollox. Nifhimni, biċċa mas għadejja missiba meta tkun f'idejk, tara mhix taqta' tja tillima ftit lalqa jew ikollok minġel, dejjem jgħinek iktar, bħal minġel żgulli iktar tillima għax inkella tbagħt iż-żejjed. Ok, grazzi.